Flisem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana, eħlesejna u jiqafmana, gloria lil-Missieru lil-Iben u lil-Ispirtu Santu, kif kien mil-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil-Sittna Marija li kellha tkun omalla. Imbagħad fis-sitt xahar, Alla bat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisima Nazzaret. Anċebba mar sama raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisima Marija. L-Anġlu daħalanda u qalila, slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, birkante fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimi, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija, Ommalla, itlob għalina mid-dinbien, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Ommalla, itlob għalina mid-dinbien, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, Tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Ommalla, itlob għalina mitinbin. Issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Gloria lil-Missieru lil-Iben u lil-Ispirtu Santu, kif kien mil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iż-żur l-qariba tagħha Santa Elizabetta. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-għolijiet f'belt tal-Lodija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elizabetta. Mali Elizabetta semmat lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha
u Elizabetta mtlit bl-Spirtu Santu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritind kif is-semma jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Sliema lik, Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Birkante fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliema lik, Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina mitimbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliema lik, Marija. Bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dimmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dimmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa. Umbirek l-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek l-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, umbirek l-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna. Għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ, meta sitna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Ġara li meta kienu hemm f'Betlem, Marija għalqilha żmien biex teħles, u wildet l-ewwel ibn tagħha, fis-qietu u meddetu f'maxtura, għax ma kienx hemm post tal-lihom fil-lukanda. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritind kif is-semma jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
għaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissijata l-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miħak, imbirka jente fost il-nisa, umbirek l-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissijata l-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miħak, imbirka jente fost il-nisa, umbirek l-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija Malla, Tlopalina mitimbin, issa uffissijata l-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miegħek, imbirkanta fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa uffissijata l-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miegħek, imbirkanta fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, tlopalina mitimbin. Issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija prezentat lil-bina Ġesu fit-tempju. Wara li jalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalem biex jippreżentawh lill-Mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-Mulej, li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-Mulej. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritind kif is-semma hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkanta fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija. Is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija, Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija, Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mewtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija, Malla, itlopalina mitimbin, issa uffissija tal-mawtana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-immin, issa u fissija tal-mutana, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-Senjor miak, imbirkanti fost il-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlapalina mid-immin, issa u fissija tal-mutana, Amen. Gloria lil-Missiru lil-Liben u lil-Spiritu Santu, kif kien mil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana, ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O ġesu tijaj, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn-nar tal-infern, xulġenna l-irwih kolla l-aktar dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija tilfet lil-bina Ġesu, wara tliet ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalemm bla ma kienu jafu l-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċċeħ fost rabatom u n-nies li kienu jafuhom, ma sabuħx. U għalhekk reġgħu lura Ġerusalemm ifittxuh. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritind kif is-semma jigda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija. Is-Sinjur miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijak, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek. Imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlapalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlapalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, il-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-immin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil-Missieru lil-Liben u lil-Spiritu Santu, kif kien mil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna. Għalik jisma tal-btana, Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrilna dnubietna, eħlisna minn-nar tal-infern, xulġenna l-irwih kolla l-aktar dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak.